Tissok ta' l-inċertezza fuss li studenti li ma jafux meta se jamlu l-eżamijiet tagħhom tal-medsek permezz ta' sqarijat ta' kunsilli tal-istudenti flimkien mal-Kunsill Nazzjonali taż-żgħażagħ qed jipproponu li għalissa l-eżamijiet ikunu posposti bejn ġimgħatejn sa tliet ġimgħat wara d-dati li suppost kellhom isiru. Fi sqarija l-KNZ qal li bagħat email lill-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici bil-proposti tal-istudenti fid-dawl tal-imxija tal coronavirus. Il-KNZ konsulta mal-Kunsilli tal-Istudenti tal-Università tal-GFA Bella Junior College ta' Sana Luigi, ta' De La Salle, ta' Giovanni Curmi Higher Secondary, tal-MCAST u kif ukoll tal-ITS. Dawn l-istess studenti il-mentaw ukoll li jemnu qas ta' komunikazzjoni minnaħa tal-awtoritajiet fej l-studenti ridu jistudjaw f'mumenti xejn li ma' huma faċli, għalhekk huma talbu l-awtoritajiet għall-gwida u direzzjoni. U mhux inċertezza. L-għaddiet tal-istudenti jridu l-eżamijiet kollha jsiru sa tliet ġimgħat wara minn meta kellhom isiru bil-possibilità li d-data tkompli risqalura kif ikun meħtieġ. Qalu li huwa importanti li jiġi assigurat li jkun hemm biżejjed żmien għar-resits u biex wieħed ikun jista' japplika ħalli jidħol f'istituzzjoni oħra bħall-università. Intqal ukoll li l-eżamijiet orali għandhom isiru wara li jsiru l-eżamijiet tal-kitba. Ipproponew li jekk jittardjaw l-eżamijiet, is-sena akademika tal-edukazzjoni terzjarja tal-2020-2021 għandha tibda u tispiċċa aktar tard mis-soltu. Intant bdiet petizzjoni online minn grupp ta' studenti biex il-medsek tikkunsidra fost l-oħrajn li din l-istituzzjoni tieħu numru ta' metodi li ġew introdotti fl-aħħar jiem fir-Renju Unit fost oħrajn li l-marka finali ma tkunx biss tiddependi fuq eżami wieħed biss iżda fejn hu possibbli jittieħdu in konsiderazzjoni fatturi oħra, pal pereżempju jingħataw aktar priorità l-assignments. Saret ukoll talba mill-istudenti terzjarji inkluż dawk tal-università biex jittieħed in konsiderazzjoni l-fatt li preżentament l-istudenti jinsabu taħt stress kbir mhux biss minħabba l-eżamijiet iżda wkoll minħabba dak kollu li għaddej madwarna u għalhekk huma wkoll jeħtieġu gwida ta' se jiġri.